Jekk fil-maratona nazzjonali tal-ħadd li ġejt inselta xi atleta bi flok bl-emblema ta' Valletta 2018, dak mhux belti iżda Ġappuniż. Ġappuniż minn fost mija li wara li ġew il-maratona ta' Tokyo, issa se jiġru dik ta' Malta wara ftehim instigat mill-kollaborazzjoni bejn iż-żewġ tibliet instigata mill-Fondazzjoni Valletta 2018. Lura minn żjara fil-Ġappun, iċ-chairman tal-Fondazzjoni Jason McCullough spjega l-ħidma li għaddejja bejn iż-żewġ tibliet u l-ħtieġa li l-isem Valletta jinfirex f'żoni differenti madwar id-dinja. Ħana ma naħdmux waħedna, imma naħdmu ma' kulturi differenti, ma' artisti differenti u ma' networks differenti madwar l-Ewropa kollha, imma wkoll f'dar każ mill-Asja. Fil-Ġappun, McCullough attenda għall-laqgħa tal-organizzazzjoni non-governattiva Ġappuniża European Union Japan Fest li għandha fl-interess tagħha bliet kapitali ta' pajjiżi li għandhom valur kulturali. Matul iż-żjara tiegħu McCullough tkellem ukoll ma' rappreżentanti ta' aġenzija tal-ivvjaġġar fejn spjegalhom għaliex il-belt Valletta għandha tintfara b'mod aktar prominenti biex tressa iktar turisti lejn pajjiżna. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet tkellem ukoll rappreżentant tal-Awtorità Turiżmu ġewwa l-Ġappun Shingo Endo li saħaq fuq l-importanza li iktar turisti Ġappuniżi ikunu mħeġġa jiġu lejn pajjiżna.